Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Aleksander Frankalanza. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti jerġajt waqqaft id-dinja imġarfa billi jibnek ċekken lilu innifsu. Imla l-fidili tijek fer qaddis u għati jena bla tmiem lil dawk li jinteħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktib tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġakob ħareġ minn Birsaba u telaq lejn Ħaran. U wasal f'post sagru u waqaf biex jgħaddi l-lejl għax ix-xemx kienet niżlet. U ħa waħda mill-ħaġar li kien hemm u għamilha ma' ħadda għal rasu u raqad f'dak il-post sagru. U ħolom u ras l-lum wieqaf fl-ard bil-quċċata tiegħu fis-sema. U beda jara l-anġli tellajn u neżlin miegħu. U lemaħ il-mulej wieqaf ħdejh. U dan qallu: jien il-mulej, Alla ta' Abraham, missierek, u Alla ta' Iżak. L-art li intri qed fuq għalilek natija u lil nislek. U jkun nislek bħat-trab tal-art. U inta tinfirex lejn il-punent u lejn il-vant, lejn it-tramuntana u lejn nofsinhar, u jitbirku bik u bin-nisel tiegħek it-tribujiet kollha tal-art. Arani, jiena miegħek u nħarsek kull fejn tmur, u nerġa' nġibek f'din l-art, għax jien ma nitilqekx qabel ma ntemm kull ma għedlek. Imbagħad stembaħ Ġakob mir-raqda tiegħu qal: tassew hawn Alla f'dan il-post u jien ma nbaħħx. U beża u qal: kemm hu tal-biża' dan il-post sagru? Dan mhux ħlief dar Alla u dan bieb is-smewiet. U Ġakob qam kmieni filgħodu u ħal ħaġra li kien qiegħed taħt rasu u waqqafha bħala plier u sawwa biż-żejt fuq rasa. U sewwa dak il-post Betel dar Alla, waqt li qabel il-belt kien jisimha Luz. U Ġakob għamel wiegħda u qal: jekk Alla jkun miegħi u jħarisni fit-triq li jinqbad u jipprovdili ħobs niekol u l-ilbis nilbes u nerġa' lura bis-sliema lejn dar missieri, Alla tiegħi jkun il-mulej. U din il-ħaġra li jien waqqaft bħala plier tkun dar Alla u minn kull ma tatini natik lexur. Il-kelma tal-mulej rodda ħajr lil Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu: Alla tiegħi jien fik nittama ngħidu, Alla tiegħi jien fik nittama. Int li tgħix għall-ken tal-għoli li tammar għad-del ta' dak li jista' kollox, jgħid il-mulej: ken tiegħi u qawwa tiegħi int, Alla tiegħi jien fik nittama ngħidu, Alla tiegħi jien fik nittama. Għaxu jeħilsek mix-xibka tan-nassab u mill-mart tal-mewt. Bir-rix tiegħu jagħtik u taħt ġwen ħajħ tisken. Għax tarka u kurazza l-fedeltà tiegħu ngħidu:
Alla tiegħi jien fik nittama. La tħabbeb miegħi jien neħilsu, la għaraf ismi jiena nħarsu. U jsejjaħli u jiena nwieġbu, miegħu inkun fid-dwejjaq tiegħu ngħidu. Alla tiegħi jien fik nittama. Nqumu mir-rif għall-Evanġelju. Alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu ered il-mewt u dawwal il-ħajja permezz tal-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, ressaq lejn Ġesu wieħed mill-kapijiet, inxeħed f'riġlejh u qallu: Binti, issa għada kemm mietet, imma int ejja qiegħed idejk fuqha u hija tgħix. Ġesu qam u mar warajh flimkien mad-dixxipli tiegħu. Mela waħda mara li kienet ilha 12 sena sħaħ dbati bit-tnixxija tad-demm, resqet lejh minn wara u messitlu it-tarf tal-libsa. Għax bejna u bejn ruħha qalet: imqar jekk immiss il-libsa tiegħu infieq. Ġesu dar lemaħa u qalilha: għamel il-qalb binti, il-fidi tiegħek fejqitek. U minn dak il-ħin stess il-mara fieqet. Meta daħal għand il-kap, Ġesu ra id-daqqaqa tal-flawt u folla nies jagħmlu storbju sħiħ u qalilhom: warbu għax it-tifla mhijiex mejta imma rieqda. U qabdu jiddieħku bih. Iżda hu keċċaq in-nies il-barra, daħal, qabad id it-tifla u din qamet. U din l-aħbar xterdet ma dak il-pajjiż kollu. Il-kelma tal-mulej. Alla il-missier li qiegħed fis-smewiet għandu għajnejh imdawrin lejna il-bnedmin li tant iħobb. Nitolbuh bil-fiduċja kollha u ngħidulu: missina li inti fis-smewiet ismana. Inti li int Alla li tista' kollox, għejn lill-Knisja imxerda fid-dinja fin-nuqqas ta' ħila tagħha. Flimkien inti li bibnek Ġesu Kristu waqqaft is-saltna tiegħek fuq din l-art tagħna, għati paċi u salvazzjoni lil bnedmin kollha. Nitolbu. Inti li dejjem tisma' lil min jitolbok bil-fidi, farraġ lil min huwa imnikket u għejn bil-grazzja tiegħek lil min qiegħed jibati. Nitolbu. Inti li inti l-ħajja u l-qawmin tagħna, għati lilna l-koll li qed nieħdu sehem f'din l-Ewkaristija li nagħtu ħajjitna lil ħutna. Nitolbu. U Alla li tista' kollox li għal-fidi ta' wieħed biss salvajt lid-dinja, għati lilna illi kull darba li niċċelebraw l-Ewkaristija inħabbru il-mewt u l-qawmin ta' ibnek li bih inti fdejtna. Inroddulek ħajr u nberkuk issa u għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li hija s-saffina u tatina l-għajnuna biex min jum għal ieħor namlu opri li jixirqu lil-ħajja tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ ħdejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tasmewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-oli tasmewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmen tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-Isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddejjat kollha tiegħek, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja.
għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu.
nadurawk mulej Alla tagħna kkantajna. Jew fiskiet ta' qalbna naduraw lil mulej li jingħaqad magħna. Jew nitolbuh biex jagħtina l-grazzja ħalli matul din il-ġurnata aħna wkoll narfu nintebħu bil-preżenza tiegħu fost ħutna, partikolarment dawk li jinsabu weħidhom, il-batuti, il-morda. U nitolb għalhekk għalihom. Jew inżommu wkoll fit-talb tagħna lill-Papa Franġisku li kif tafu l-bieraħ fil-għaxija ġie operat, l-operazzjoni skont ir-rapport mediku irnexxiet u l-Papa qiegħed jirkupra saħħtu bil-mod il-mod. U għalhekk ejjew nitolbu għalih biex jerġa' jkompli jista' jaqdi il-ministeru kbir tiegħu ta' raj spiritwali tal-Knisja. Nitolbu. Issa li mtlejna bil-għajnuna kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tatina id-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nifqu infaħruk bi Kristu Siedna. Ngħidu 3 Ave Marijiet u npoġġu għalhekk taħt il-mant ta' Madonna ta' Pinu lill-Papa Franġisku flimkien mal-morda kollha. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.